kien hemm wieħed rani 3 ejjem ilu. U li darb'oħra issues bejnek u bajt tal-pompa ddaħħalx il-partit. U bada ir-rabja ta' ġifieri mhux qed jiċċajta da. Daw ċimbiċ Fit-triq, fit-triq, u ġar tiegħi ġifieri jafni tifel żgħir da jaf bil-ħarqa. Sewa. Għastani ċans nispjegalu, tla ma naħseb li tritu. Nispjegalek, ħalli tifhem għal-menu. Għalli tispjegali xejn, ma nispjegalek xejn, tlu. Ma ħseb li trid. Biex tiddaħħal il-partit. Min di daħluni fija huma fl-aħħar mill-aħħar mhux jintħalt fija. X'ħassra u dal-partiġanizmu. U dal-partiġanizmu kisser pajjiż. Kissru pajjiż il-partiġanizmu. X'inti għandek ġiex partiti. Jafu li għandhom ammont ta' nies li għamlu x'jagħmlu ħajbdaw jgħidulhom proset. Però qed jiġkien dak in-numru. Qed jiġkien imma mhux biżejjed hu. Naħseb jiena jalla jkun biżejjed u żejjed imma ma naħsebx li biżejjed hu. Għatfadal ħafna. Għatfadal ħafna, però it-triq qabdet, Hemm ħafna nies ġenwini, hemm ħafna nies ġenwini rajt kummenti batuli messaġġi. Laburisti għaxġejn kontent li. Anke li batuli ġifieri aħna nifmuk u anzi grazzi tal-li qed tagħmel dil-biċċa xogħol kollha. Jiena l-iktar ħaġa faċli x'kienet. Ngħid dat-taħwit kollox nambi, jiena naħdem u noqgħod bi kwieti. Imma le, ma l-poplu f'dani irrid nagħmel xogħol li sewwa. U dejjem għamiltu ġifieri kelli appoġġ anki ta' Kuxkieri, pereżempju, appoġġjani jafu. Kuxkieri? Manuel Kuxkieri. Jaf. Dak jafni u ġifieri anki f'ta' Manuel Island kien qalli proset, qalli qatt ma stennejni minnek biċċa xogħol bħal dik. U anke fuq il-pompa qed jappoġġjak Manuel? 100% mela. Jien naħseb inti rappreżentattiv ta' tip ta' soċjaliżmu li n-nies saċċana ħafna liħ. Mela, tlaqna?